Il-Malta Declaration ser tibqa' simbolu tas-Summit 5+5 li sar f'pajjiżna. Id-dikjarazzjoni tikkundanna l-vjolenza li qed isseħħ fis-Sirja u tħeġġeġ biex ikun hemm bidla f'dan il-pajjiż. Dan kien l-ewwel summit tal-5+5 li ltaqa' wara 9 snin u kien jinvolvi 5 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea: Malta, l-Italja, Franza, Spanja u l-Portugal, u 5 pajjiżi tal-Afrika ta' fuq: Libja, Tunezija, Alġerija, Marokk u Mawritanja. Kien ukoll l-ewwel summit wara r-rebbija arbija li bidlet ix-xenarju tad-dinja u li servit biex id-demokrazija u l-aspirazzjonijiet tal-popli jagħmlu progress. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li s-summit tal-5+5 kien okkażjoni li fiha kulħadd seta' jitkellem b'mod apert, b'tali mod li kulħadd iħossu komdu fuq suġġetti bħal huma s-sigurtà, l-iżvilupp ekonomiku u soċjali u l-immigrazzjoni. U propju dwar l-immigrazzjoni, il-President tat-Tunezija Moncef Marzuki issuġġerixxa li jkun hemm task force bl-iskop tagħha primarju ikun mhux wieħed militari, iżda li jipprovdi għajnuna umanitarja. Nistgħu ngħidu li se nindirizzaw il-kriżi finanzjarja jew li se nindirizzaw il-problemi tal-enerġija. Iżda l-priorità għandha tkun li nsalvaw il-ħajjiet, qal il-President Tunezin. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar x'inhi s-soluzzjoni għall-immigrazzjoni, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li s-soluzzjoni ma tistax tkun waħda, irid ikun hemm pakkett ta' soluzzjonijiet. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata biss mill-mexxejja tal-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq, għaliex il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea telqu il-ġimgħa filgħaxija jew is-sibt filgħodu minħabba eżiġenzi f'pajjiżhom. Kif elenkat fil-Malta Declaration, il-mexxejja tal-pajjiżi li ħadu sehem irringrazzjaw lill-poplu Malti għall-ospitalità tiegħu.